il-ġenituri kbedaw, metu liedhom ikollhom problemi tas-saħħa. Minkejja l-fatt li t-tobba ħafna drabi jsarħulhom rashom li l-problema tista' titranġa. Il-ġenituri tas-subien ġieli nkwetaw minħabba l-problemi li jista' jkun hemm fit-testikoli. Testicular torsion ifisser illi il-bajda ddur fuq annifisha. Literalment dak li jkun ikollu il-bajda mdawra. U dinha tiġri għaliex normalment il-bajda tkun imdendla fl-scrotum, fil-borża, permezz tal-kurdun. U normalment hi tkun imwaħħla f'posta sa ċertu punt bit-tixus ta' madwar il-bajda, però f'ċerti nies dan it-tixus ikunu deficienti ma jkunux qegħdin hemmhekk. U allura il-bajda tkun tista' titċaqlaq iktar mis-solt. Din hija kundizzjoni komuni l-aktar f'subien ta' bejn 12 u 16-il sena, għalkemm tista' ssir f'kull età, anke fit-trabi. Sfortunatament din hija kundizzjoni li ġġor magħha ħafna uġieħ u nefħa, mhux biss fit-testikoli stess, imma wkoll mad-dawra taż-żaq. Jekk din il-problema ma tiġix ikkurata, tista' twassal għal komplikazzjonijiet serji ta' saħħa? Din hija emerġenza, jiġifieri meta xi ħadd jissuspetta li għandu hekk u iktar tard ngħid x'inhu huma s-sintomi, irid jitkellem mal-ewwel għaliex il-bajda hija kif qatt qabel hija mdendla permezz tal-ispermati kord. U f'dan il-kurdun hemm arterja waħda li tissupplixxi id-demm għat-testikola. Issa jekk din iddur fuq annifisa l-kurdun jinbaram jiġi qisu skru u dik iċ-ċirkolazzjoni lejn il-bajda tinqata. U jekk ovvjament iċ-ċirkolazzjoni ħadd tinqata il-bajda ħadd tmut eventwalment. Allura jekk din ma tiġix ikkurata immedjatament permezz ta' operazzjoni biex il-bajda terġa' ddur terġa' tiddawwar f'posta u tiġi ffiksjata, jiġifieri imwaħħla, il-bajda tintilef. Allura għalhekk huwa importanti ħafna li wieħed jitkellem mal-ewwel għaliex il-window of opportunity, jiġifieri l-ħin ta' minn meta jibdew is-sintomi sakemm meta jsir it-trattament huwa ta' bejn wieħed u ieħor 4 sigħat. Jekk iddum iktar minn hekk sakemm ma ddawra f'posta l-bajda tintilef. Għalkemm semmejna li din hija kundizzjoni marbuta l-aktar mas-subien adolexxenti u preadolexxenti, tista' titfaċċa wkoll saħansitra f'tarbija li tkun għadha fil-ġuf jew inkella f'tarbija li tkun għadha kif twildet. F'dan il-każ issir operazzjoni b'emerġenza fl-ewwel 6 sigħat wara t-twelid tat-tarbija. Iva, din il-kundizzjoni tiġri l-iktar komuni fit-tfal u fl-adolexxenti, speċjalment madwar l-età tal-pubertà. Però tista' tiġri anke f'irġi l-iktar avvanzati fl-età. Però tista' tiġri wkoll rarament ħafna fit-trabi tat-twelid. Fil-literatura hija diskritta f'madwar wieħed kull 100,000 twelid. U kif qatt qabel il-bajda s-soltu tkun imwaħla sa ċertu punt, però il-bajda fil-ġuf tiġi formata fiż-żaq u mbagħad tinżel bil-mod sakemm isir sa madwar il-ħin ta' twelid meta l-bajda mbagħad tinżel fl-iskrotum. U jekk f'dak l-iżvilupp il-bajda ma tiġix imwaħla fit-tixus tal-iskrotum, dik ħadd tkun iktar suscettibbli għal torsion, jiġifieri li ddur. Hemm ukoll kundizzjoni li ngħidu l undescended testicle fejn il-bajda fl-iżvilupp ma tinżilx totalment fl-iskrotum. U f'dak il-każ ovvjament mhux ħadd tkun imwaħla, allura iktar ħajkun hemm ċans li dina ddur. U fit-trabi, I mean, torsion tista' tiġri anke fil-ġuf, jiġifieri tista' tiġri fil-ġuf madwar iż-żmien ta' twelid u anke ftit wara wkoll. It-trattament għal din il-kundizzjoni jingħata skont l-età tat-tifel. Importanti li l-ġenituri jimxu fuq l-istruzzjoni tat-tabib tagħhom. Ħalli bekk l-operazzjoni ssir meta u kif suppost u l-problema titranġa. U se nagħlqu bi ftit pariri lill-ġenituri, speċjalment dawk ta' subien adolexxenti li jista' jkun ikollhom din il-problema. Se naraw x'għandhom jagħmlu u x'tip ta' support għandhom jagħtu lill-uliedhom. Iva, l-importanti huwa li t-tfal tagħna we make them aware of the situation. Jiġifieri dana ħafna subien jħossuhom jistħu jitkellmu fuq uġieħ fil-bajt, allura
ħafna minnhom ma jitkellmux, jaqbadhom l-uġieħ u jibqgħu ma jitkellmux. Jiġifieri l-importanti li l-itfal tagħna ngħidulhom lis-subien jekk ikollhom xi uġieħ fil-bajda għaliex l-iktar sintomu komuni ta' testicular torsion huwa proprju uġieħ li idhom iktar minn nofsija. Speċjalment jekk jindunaw li l-bajda tkun miġbuda l fuq jew ikun hemm neff ħajja oħmura, dawn iridu jitkellmu immedjatament, jgħidu lill-ġenituri tagħhom jekk ikunu l-iskola jgħidu lit-teachers u daw jittieħdu immedjatament l-emerġenza dan ma toqgħodx tistenna li t-tabib tiegħek jiġi d-dar jew tmur. Taqbad u tmur l-emerġenza biex jekk ikun hemm suspett ta' testicular torsion jgħidu lill-urologist li jkun qiegħed residenti l-isptar jaraħ immedjatament u jekk jaħseb li ikun hemm xi sinjal ta' testicular torsion issir l-operazzjoni immedjatament. Dan m'hemm l-ebda test li jista' jiddiagnoz, you know, that can diagnose testicular torsion. Din hija diagnosi klinika, jiġifieri dak li jkun jara l-pazjent jaħseb li jista' jkun hemm torsion u ssir l-operazzjoni magħhom. Jiġifieri huwa l-awareness li t-tfal tagħna jkunu jafu li din il-problema teżisti, dik hija l-iktar ħaġa importanti.